Allura fl-istudio stana rokna oħra informattiva din id-darba ma' Dr. Mark Xwiereb, kif inti? Tajjeb ħafna, inti kif inti? La qegħdin hawn nirringrazzjaw il-bambin saħħitna u xejn. Qed nitkellmu fuq il-bram, qed nitkellmu fuq il-ħadd, qed nitkellmu fuq il-baħar mhux hekk, u qed nitkellmu wkoll fuq ħaġa importanti. Iva, kriminalità. Eżatt, eżatt. U is-saħħa mentali. U nixtieqek hekk tal-labora ftit dina li x'issa ma nixtieqx illi għax naraw persuna illi marida jew għandha xi kundizzjoni bdew nibżgħu minnha li dieħa tagħmel xi qatt kriminali. U fil-fatt dan huwa l-logħob ta' diskussjoni stef li tajt inti letteralment il-qatt il-musmar fuq rasu ta' ħafna medja soċjali, ħafna platforms. Però mhux biss Facebook biex ngħidu hekk nies li mhumiex m'għandhomx background psikoloġiku. Il-WhatsApp chats tagħna, il-blogs tagħna tal-universitajiet barra minn Malta bħalissa hemm fil-fatt din it-tema. Jiġifieri is-saħħa mentali u l-kriminalità x'għandhom x'jaqsmu. U fil-fatt saret ħafna riċerka fuq din. Biss ngħid li pereżempju meta jkun hemm dawn ix-shootings, meta jkun hemm dan l-ispara sfortum l-Amerika li jkun hemm xi ħadd. Bħalma nafu l-Amerika m-kontroversja sħiħa, nil-Second Amendment li jena dritt nipproteġi li l-nifsi. Allora jekk għandi dritt nipproteġi li l-nifsi, nista' nżomm arma tan-nar fuq bil-licenzja b'kollox ċerta stati u l-fatt hemm ħafna kontroversja. U sfortunatament nisimgħu li xi drabi jkun hemm xi ħadd jidħol ġo skola u ovvjament naraw dawn sfortunatament jiġru. U kull meta jkun hemm din wieħed jiftaħ il-ferita u dan id-dibattitu. U fil-fatt hemm ġiex professuri Amerikani. 10 snin ilu, professur Watson fil-fatt għamel riċerka kbira l-eluf u l-eluf ta' nies u għamel din il-mistoqsija. Min għandu fil-fatt problema ta' saħħa mentali? Għandu iktar ċans iweġġa xi ħadd jew li jkunu vittma u xi ħadd iweġġa. U din hija riċerka li fil-fatt qisha biex ngħidu hekk il-Vanġelu tal-psikjatri, tal-psychologist. U fil-fatt skopraw, Stef, illi min dal-professur li għamel medda ta' kważi 50 sena riċerka, li dan ħaddejta kollha, tad-dinja kollha, ġifieri l-eluf, biex ngħidu kif jgħidu l-Ingliż, it's a high-powered study, ġifieri huwa studju ta' stoffa, studju li huwa kkwotat madwar id-dinja kollha. U l-professor Watson fil-fatt x'induna? Illi ħafna drabi min għandu problema ta' saħħa mentali huwa l-vittma. U mhux l-aggressur. Però sfortunatament bħalma taf hawnhekk hawn tliet nies tal-medja ġewx kameramen, ir-reġija u inti, tlieta ir-reġija u telespettaturi. Li għandhom tgħid ma. Ekku fil-fatt u għandhom. Punt. Però għalhekk kont qed ngħid min hu fil-medja jaf illi dak li jispikka l-iktar huwa l-ħażin u sensazzjonali. Jiġifieri meta aħna naraw, sfortunatament, niftakar każ l-Ingilterra pereżempju Londra. Ġo sptar psikjatriku illi kien hemm persuna illi qatlet nurse u mod makabru. Jiġifieri these things tikdaw jeħlu ninsow. Ma morrux il-bot ħafna Mark, bniedem li sawat il-mara u hawn minix flebda moment ma jiena qed niġġustifika l-azzjoni tas-swat la fuq in-nisa la fuq xej ħalli għax ninterpretaw ħafna l-affarijiet ħażin sfortunatament. Ekku, ekku. Imma jekk tmur fil-passat tiegħu fit-tfulitu tiskopri li dak kien hemm xi forma qatt ta' violenza fuqu. Ekku. U jispiċċa biex jeżerċita l-istess oġġett dak li ra ġi eżerċita fuq. Ekku. U Stef jiena naqbel miegħek 100% aħna nikkundannaw l-att. Aħna ovvjament u jekk hemm bżonn li jkun hemm proċess legali ta' liġi ta' qorti by all means per karità għax ovvjament dik il-weġa ta' dik l-om li tilfet il-bina tifel raġi jew li jaf li hemm il-ħabs dal-għodu pereżempju medjament rajt nasib rajt tmien minn nies tal-case load tal-clinics kien hemm tmien minn nies mummies daddies li għandhom xi ħadd il-ħabs. Li dat jagħmel ħafna żmien hemmhekk hija tbatija. Ovvjament li titlef it-tifel ir-raġel mhux ovvja li tbatija kbira, jiġifieri imma għandna bżonn nużaw din ir-riċerka biex nagħmlu biex ngħidu hekk a better world, forsi naqra utopika, naqra ideal. Imma fil-prevjenu li jiġri dan li nkunu iktar aware tas-saħħa mentali u naraw x'nistgħu nagħmlu biex ngħinu tfal illi diġà għaddejjin minn traumas. Immur ma mmurx il-bot il-bieraħ interviews ġo post Malta, ġo business kbir, fejn il-persuna qed tara s-CV, il-curriculum vitae. Malli ara kemm irdu noqogħdu attenti, malli naraw problema ta' saħħa mentali
Alright? U dan huma nies bravissimi. Mal-ewwel il-moħħ tagħhom, instinct, aggression, violence. Noqogħdu attenti, sinjuri. Ma ninsowx. Illi wieħed minn kull tlieta issa mhux minn kull erba', xi drabi f'ħajtu kellu problema ta' saħħa mentali. Jekk inti tkun imdejqa jew imdejqa għal 15, għandek depressjoni ħafifa. Li tista' tikkura waħdek, jew forsi tista' forsi b'naqra jnuna psikoloġika, alright? Jiġifieri noqogħdu attenti, mela, il-professur Watson x'qal 10 snin ilu dal-istudju. Illi jekk inti għandek xi ħadd illi huwa għandu problema ta' saħħa mentali, għandu iktar ċans li jkun vittma u sfruttat. Min naħa l-oħra, Professor Gottfried, xi 5 snin ilu fi 2017 l-2017, għam riċerka oħra mondjali kkwotata li qal illi min għandu problema ta' saħħa mentali għandu iktar ċans one li jmur jitla l-qorti, two illi kollu pjena aktar ħarxa, three li jagħmel iktar żmien fis-sistema tal-ħabs. U hemm diversi raġunijiet għaliex, forsi ma jkollux l-iskola biex jesprimi ruħu u li jagħti l-evidenza. Forsi ħabba l-problema ta' saħħa mentali jkun iktar nervuż, aħna bil-fatt. Waħda biex ngħidu hekk mill-klus, mill-ħiel li persuna tkun kollha problema ta' saħħa mentali, jinbidel il-karattru jaħtfek fejn qabel ma jkienx. Taqbiżlu fejn qabel ma kienx. Pereżempju jkun il-bank, pereżempju, u qed jistenna, u biżball il-kaxxiera li tant jagħmlu xogħol ovvjament biżball qalet jidħol persuna flok liħor u f'daqqa waħda vampa nar qisha snap. Vulkan, that's right, they snap. Jiġifieri noqogħdu attenti fuq din ir-riċerka, hemm affarijiet oħrajn stef li noqogħdu attenti fuqhom, pereżempju, illi l-mart mentali għandu fejqan. Jiġifieri nkunu ċari, il-mart mentali għandu fejqan. Basta illi jkun hemm number one. Kura, u by the way, kura mhux bil-fors pilluli. Din Steph, kemm ili ġejt lura mill-Ingilterra fl-2008. Dejjem il-missjoni tagħna ta' kuljum. Hemm nies li għadhom jaħdbu illi ħadd iġi dependenti fuq il-pilloli, illi l-pilloli ħajspiċċaw ħadd jaħkmuk, li mhu veru xejn. Kważi kważi l-ironija hija billi jkollu problema ta' severe mental illness, ġifieri saħħa mentali severa, iktar hemm ċans illi l-kura taħdem. U l-kura x'inhi? Pilloli, terapija, appoċċu support għall-familjari, għall-boyfriend, naturalment. U wkoll ECT, shock therapy, illi tej. Magnetic therapy, l-lum hemm affarijiet ġodda, l-lum kważi kważi ħanibdew, u fil-fatt li introduċuha aħna xarejn oħra ila Malta, li inti bażikament toqgħod id-dar bħat telespettaturi, telespettatriċi qed iraw Steph Nikrikop bħalissa. Għandhom qisu mobile, dal-mobile għandu ġiex wires illi wire imur fuq naħa tal-moħħ. U naħra għandek kurrent daqs kurrent tal-loċ, tal-pols, u inti qed tagħmel l-affarijiet tiegħek jew tara Steph Nikrikop qed tieħu trattament tiegħek. Mela aħna qed noqorbu issa. M'hemm bżonn laqqas tmur il-klinik, tmur ġol klinik biex jipprogrammalek il-magna. Għalfittazzjonijiet, għalħsibiet żejda, u jien għandha isem hija direct current stimulation. DC għal-menu fil-fiziks jew forsi qed jagħmel xi eżami palissa jew palissa insomma teachers marrura nispera mhux qed ngħid Terezija, ma bażikament id-direct current hija batterija tal-loċ, ġifieri letteralment kurrent żgħira żgħira li xejn, assolutament mhi xejn. Illi bażikament inti fil-kumdita ta' darek torqod taqra ssajjar għandek ġol pocket tiegħek din il-stimulator qed twaħħala fuq pożizzjonijiet tal-moħħ hija programmata mill-kliniks tagħna u bażikament tista' timmonitorja x'inhu jiġri, jiġri il-progress u tagħti trattament ekwivalenti. Hemm xi ħaġa simili għall-qalb għad-defibrillate. Meta inti għandek il-qalb għandek problema ma tħabbaġ, għandek din tibgħat messaġġ bil-Bluetooth jew bil-Wi-Fi lill-cardiac center mater dej jew fejn. Biex jimmonitoraw il-progress, ġieri r-riċerka dejjem għaddejja. Mela allura waħdek ġibtni biex insaqsik din il-mistoqsija. Jien inħobb ħafna li telespettaturi jifmu eżatt dak li qed ngħidu. Marret il-ħadd hemm barra jaħseb li ma tistax tmissna dilinna. Ġifieri tiġix tgħidli li l-pandemija b'xi mod jew ieħor ma qanqlitx anzjetà, ma qanqlitx kundizzjonijiet psikjatriċi u psikoloġiċi. Ġifieri kulħadd forsi kien viċin id-depressjoni jew qabditu depressjoni. Mela allura x'inhi l-kriterja ta' kif tistabbilixxi l-kundizzjonijiet diversi li jistgħu ikunu psikjatriċi? Mela, lo ħaġa ngħid illi kważi 60. Kif titklassifikhom? Ekku, 65% kważi ta' nies illi jiġu jrawna bħalissa fi kriżi, all right, il-crisis team,
għandhom COVID bħala jew kawża diretta jew indiretta. Ġifieri l-abbuż hemm plus il-COVID. L-OCD u hemm plus il-COVID. Id-depression qed hemm plus il-COVID. Il-fobija, il-school phobia, l-ADHD. Ġifieri kollha qed hemmhekk, però inti għamilt mistoqsija importanti. Inti qed tgħid il-klassifika tas-saħħa mentali, jiġifieri il-mart mentali. Huwa klassifikat u żgur li klassifikat. Però peress li s'issa aħna l-mart mentali kif ngħidu nagħmlu diagnosis. Id-diagnosi għalissa tibbaża fuq tliet affarijiet. Il-kwalifiċi tal-persuna, l-esperjenza tal-persuna fuq il-kamp, u number 3 id-diskussjoni ma' sħabek jew ir-riċerka biex inti taġġorna ruħek. Sfortunatament għalissa imma dal-waqt sa jkollna m'għandniex testijiet speċifiċi għall-aħħar hemm. Dal-aħħar 5 snin bdew anke Malta, alright, aħna we're lucky illi aħna iffondajnihom bdejna dawn dikhom biomarkers, okay? Illi dawn huma testijiet illi wieħed jista' jagħti ħiel illi inti għandek problema A u B, ma forsi wara l-intervall nkunu nistgħu nelaboraw fuqhom. Dejjem inti toħodni għall-intervall kemm tinqala. Għandi għalli ma tajba, ġifieri. Allura flimkien fl-istudio ma' Dr. Mark Xwiereb l-ewwel inti ġibt eżempju tajjeb ħafna fejn hekk. X'jiġri b'dawk il-persuni li jibatu bil-qalb. Issa, b'xi mod isu l-mart tal-ġisem aċċettajnih. Imma l-mart tal-moħħ qed risqin l-hemm bl-edukazzjoni, imma għad xorta nħossi li hawn naqra ta' tabu. U kont qed fehmna ftit kif jiġu klassifikati l-kundizzjonijiet. Mela, aħna il-mart tal-moħħ nikklassifikaw bl-osservazzjoni tagħna b'dak li naraw u b'dak li nisimgħu u ovvjament nirraġunaw. Jiġifieri s'issa it-testi dak li huma biomarkers hemm ċerta testijiet li ħarġu dal-aħħar 5 snin. Illi għadu mhux sensittivi ħafna, mhux accurate ħafna għalkemm issa ħarġu dal-aħħar sena, però għadhom huma expensive ħafna. Qegħdin f'xi clinics, pereżempju Harley Street, pereżempju, meta wieħed jikkorrispondi magħhom daw in-nies, pereżempju, Harley Street huwa post ta' privat fejn hemm Londra famuż. Li hemm ġiex clinics, ovvjament hemm jagħmluhom, ovvjament it's very expensive, ma eventwalment il-prezz jinżel u wieħed jittama li jiġu Malta wkoll. Din disequilibrium oħra, ġifieri inugwaljanz soħra li hemm ħafna flus investiti fis-saħħa fizika. Importanti ta' per karita ġmendu zokkor, kolesterol, pressjoni. Però rridu n-investu kol, Stef, fil-flus għas-saħħa mentali. Per eżempju, li kollna crisis team, bitma l-emerġenza. Li kollok four-wheel drive, li joħroġ fejn hemm bżonn. Illi kolluk ukoll radio communications bħal m'għandhom u jagħmlu xogħol tajb is-servizzi tal-emerġenza fiżiċi. Għax ma ninsawx, id-depressjoni ħad tkun l-iktar marda komuni, all right, madwar diġa fil-vant, imma fil-dinja kollha the next year. U naħseb qed ninsew xi ħaġa verament importanti li jekk jimrad moħħna jimrad ġisimna. U għaliex huwa n-nukleju ta' ġisimna. U min għandu problema ta' saħħa fiżika, għandu iktar ċans ta' problema ta' saħħa mentali u viċe versa, ġifieri it makes sense. Mela kif nikklassifikaw? Nikklassifikaw s'issa giltaw il-kumitati mondjali fil-WHO, hemm il-Royal College of Psychiatrists, hemm il-College tal-Australia, Canada, New Zealand, the American Psychiatric Association u jagħmlu kumitati, jagħmlu ħafna xhur, ġifieri kumitati, sottokumitati, u jaraw id-dinja ta' madwarhom kif qed tevolvi. U jużaw dak li diġa nafu bħala riċerka u dak li huwa ġdid biex ngħidu hekk biex nagħmlu klassifika. Ħanagħti eżempju. Sa 20 sena ilu ma kellniex dan il-gaming addiction li kulħadd qiegħed quddiem il-games u ma ninsawx il-games u hemm il-logħob issa sar iktar interattiv, sar iktar biex ngħidu hekk kolorit, virtuali tista' tilab hawnhekk hemm xi ħadd li qed joqgħod l-Oregon jew joqgħod Sydney. Jiġifieri u dina jiġifieri il-klassifika tal-lum tinkludi xi ħaġa bħal gaming disorder, gaming addiction disorder. Jiġifieri inti qed tgħidli li l-mart mentali ħajbqa' jevolvi. Sejvolvi skont is-soċjetà, skont il-ħajja li qed ngħixu. U skont il-kultura tal-persuna jew tal-post, nagħti eżempju ieħor. L-Eskimos is-sana ma nafx kemm hawnhekk hawn għandhom min jiġu mill-Eskimo fil-Alaska. Eżatt, imma inti llum libsa adegwatament. Però, pereżempju, fl-Eskimo, f'dawn li jagħmlu, pereżempju, hemm kondizzjoni li fil-lingwa tagħhom, alright, jisma' piblokto. Piblokto jiena ma nafx fil-lingwa tagħhom, però ifisser tiġri l-bot
U da letteralment, meta jkunu fi stat ta' ansja, issa ma ninsowx hemm mekkem taħt iż-żero soċi veri hemm bart enormi, daw letteralment li jagħmlu kważi neħu ħwejjeġhom kollha jibqgħu fuq il-ħwejjeġ kważi ta' taħt u jiġru fid-deżert tal-snow, tista' timmaġinaw ovvjament hija. Jiġri huwa espressjoni tal-kultura biex jiġri l-psikjatrija, l-psikoloġija, irridu nżommu f'moħħna il-kultura tal-pers tal-post, inżommu wkoll the sign of the times. Mela, fi ftit klim, kif inqasmu biex ngħidu hekk il-klassifika. Fid-dinja kollha hemm diversi klassifiċi, aħna Malta trail ex-kolonja Britannika nużaw tal-WHO, International Classification of Diseases, ICD, International Classification of Diseases, version 11 is-sajdin, verżjoni 11, iva. Però hemm l-Amerikani wkoll, skont fejn titrejni, da' qishom Juventus u l-Inter, nkunu ċari. Però huma ħbieb iktar mill-Juventus, insomma, kulħadd suppost ikun ħbieb, imma biex ngħid hemm ċerta rivalità, healthy rivalry, diagnostic that's constructive precisely. Diagnostic and statistical manual, diagnostic and statistical manual, version 5, mela dika tal-Amerikani. U hemm ta' WHO għandhom it-tajb u l-ħażin. Dawn huma kumitati fuq sottokumitati wara ħafna żmien joħorġu konsensus. S'issa l-maġġoranza ta' problemi saħħa mentali huwa by observation u tisma'. U għalhekk is-saħħa mentali kulħadd jgħid tiegħu u importanti li kulħadd jgħid tiegħu, però mbagħad tiġbed linja, inti ikollok linji gwida. B'ċerta scans li ħirġin, ċerta testi tad-demm, anki swabs bħalma tagħmel swab test fl-imnieħer nistgħu naraw ċerta kimika, ċerta ġenetika għal problemi tal-moħħ li dawn ġejjin, dawn jgħinuna iktar biex inkunu nistgħu nikklassifikaw. Qabel konna nikklassifikaw l-mart mentali f'ġiex gruppi stef grosso modo, dak irhom in-newrosi u l-psikosi. Newrosi ġejja b'nervs, neurosis, psikosi li inti tinqata' mir-realtà. Illum hemm ħafna overlap. Ħanżidu biċċ oħra. Illum hemm mart mentali tliet gruppi. Mart mentali li huwa mild, mart mentali li huwa sever, però hemm ħaġa oħra. Dak li jadurhom id-diżordni tal-imġiba, behavioral disorders, il-problemi ta' personalità, personality disorders, il-gambling, l-addiction, illi inti għandek biżgħu li tmur l-iskola. Dik imsejħa school phobia li għandha diversi terminoloġija. L-agorafobia, l-agorafobia ġifieri inti tibża tkun ġo folla, tittetterment taħrab mill-folla jew ġo s-sinema titfittex fejn hu l-exit. Il-biża. Dawn huma klassifiċi. Jew pereżempju, l-enuresis li wieħed jagħmel taħtu wara żmien ta' 5 snin, 6 snin. U dawn huma wkoll affarijiet. Jiġifieri il-klassifika tas-saħħa, problemi tas-saħħa mentali, dawn huma l-isfidi li peress li m'għandniex testijiet konkreti diġà bdew ħarġu u introduċejnihom aħna s-sena sentejn ilu. Però għadet joħorġu biex aħna jkun nista' jkollna il-guidelines, għandna linji gwida, ovvjament li għandna linji gwida. U għalhekk xi drabi, pereżempju, l-qorti meta jkun hemm xi ħadd li allegatament għamel xi ħaġa għad kriminali jaħtru t-tliet esperti biex ikun hemm konsensus. Nista' nkun l-avukata tax-xitan? Bil-qalb kollha, inti dejjem l-avukata tax-xitan. Jekk hemm biss linji gwida u din li tinkwetani ftit jiena, il-medication li tingħata on a trial and error basis allura? Mhux dejjem, jista' jkun, però ħanajlek ħaġa oħra. Anki fil-kamp tas-saħħa fiżika xi drabi tkun biex nikkwotalilek on a trial and error basis, però nagħmel premessa. In-nies mhux guinea pigs, dan mhux esperiment, all right, u Stef mhux hekk qed tfisser, Stef huwa bla dubju. Bla dubju l-intenzjoni tkun li ħassib l-aħjar ħaġa tista' tgħin. Jo jiena hawnhekk imur għall-professur l-iktar magħruf fid-dinja. Tafu minnu l-professur l-iktar magħruf fid-dinja l-iktar popolari. Huwa l-iktar professur popolari, però l-iktar bravu l-iktar imbeċilli. Tafu minnu? Professor Google. Minnu Professor Google? Illi jiena mmur fuq l-internet nikteb headache, nikteb insomnia, nikteb panic u joħroġ li pata frun ta' informazzjoni. So far so good, nirrepeti, importanti li nisikun jafu, użgur li importanti kun jafu. Imma importanti wkoll illi jkun hemm referenza għal nies li studjaw, għandhom l-esperjenza u wkoll għandhom il-prattika hands-on. Jiġifieri jiena nies li tikkommettu suiċidju sfortunatament ngħidlek nara xi 40 kull ġimgħa. Wow. Kollandom l-istess intensità għal-krasa talla, le. Taf xie bdejt, Mark, 40 fil-ġimma.
Li għandhom ħsibijiet ma jfissirx għax ma ninsawx ir-risk assessment, alright, l-intensità tas-suiċidju hemm spektrum sħiħ. Min ħsib tajt off ħudni mulej għax illum ġiet neħażina kelli puncture u mortar tal-interview. Dak ukoll se bisur all the way up to li kollok pjan tagħmel it-testment u tmur fuq il-post eċetera. Jiġifieri biex nuri illi d-discerniment tiġi mill-esperjenza, mill-kwalifiċi u milli tibqa' up to date u di importanti wkoll. Għax hemm min jikkwota għalhekk riċerka u għalhekk nerġgħu nidħlu fil-kamp sabiħ tal-istatistika. Dik li ngħidulu bl-Ingliż critical appraisal. Mela kull tabib, kull healthcare professional ma ninsawx is-psychologist, psychotherapist, in-nurses, ipoġġu marmat dwar mejda. Jaraw bil-Malti il-kelma tixtar sabiħa dik, you know, sort of you discern, yes. you filter the information, li inti qed tara eżattament dawn il-riċerki huma ta' kwalità tajba għandhom ċerta kriterji rule of thumb konna nitalmu aħna l-Ingilterra li għal kull 10 karti ta' riċerta li joħorġu, disa' minnhom file 13. Tafu fejn hu file 13? Id-dustbin. Waħda minnhom biss tkun biex ngħidu hekk ta' kwalità tajba, jiġifieri u hawnhekk ir-riċerka u għalhekk importanti d-dibattitu, għalhekk importanti li dokumentazzjoni u kollha. Però mbagħad bla tuwent jrid ikun hemm linja dritta, linja gwida. Aħna nippruvaw importanti li nieħdu ħsieb ovvjament minnu vulnerabbli. U nerġa' ngħid Stef u grazzi li tissemmiet diddi tal-erbajn jekk hemm xi ħadd li bħalissa jaf il xaħat jew iħossu direttament jew indirettament mill-qut minn dawn l-affarijiet. Hemm il-Crisis Resolution Malta servizzu huwa b'xejn 24 siegħa kuljum, nagħti n-number li huwa 9963 996 Crisis Resolution Malta, please like and share on Facebook għax tkun qegħdin issalvaw lil xi ħadd. U ngħid din pereżempju kien hemm xi ħadd ilbieraħ, alright, illi tella post fuq il-Facebook kien l-Amerika u salvajnieh. Iġveri biex nuri li verament ħaġa sabiħa tal-in. Kombinazzjoni l-bieraħ kelli guest u kontet nitkellem miegħu fuq kif il-social media tikxfek kollox. Aħna għandna vizzju, it-inkloud, ta' kollu li għaddejjen minnu tfa' quote li inti minna li ħadd ma jafmi xiex inti għaddej, thank God at least xi ħaġa tajba li toħroġ mis-social media. Min irid hu ma jkun xewer ta' dak li jkun. Alla ħares ngħidu s-social media kollha ħażina, però again nogħdu attenti għax hemm ukoll f'dawn il-classifications il-ġodda, alright, anxiety due to social media. Ġifieri the sign of the times. Both sides of the coin. Ekku, naħseb jiena ikolli nuża minn kull 10 jkun hemm 2 jew 3 illi jiġu għandek isma' għax dik kitbek fuq il-Facebook hekk u dik għamlet trittat ma' dak u dak qiegħed ma' dik u tkawża ħafna ansjetà. Iġifieri sinjur jiena naħseb l-appell tiegħu dan in conclusion, il-klassifika tas-saħħa, problemi tas-saħħa mentali mhix abjat u isfet u jista' jkun għax il-ħajja mhix sempliċi, illum kellek din il-kondizzjoni A. Għadha tevolvi l-kondizzjoni B. U għalhekk importanti il-WHO għamlet din biex ngħidu hekk id-dikjarazzjoni. Irridu nimxu, mhux mit-tabella dajek, jiġifieri kollok tabella tibqa' hawnhekk, u hemm moħħi kbir jiena tibqa' li hekk għalhomrok kollu u ma tinbidilx, irridu nbidlu minn dak li jdur għad-diagnostic based model, jiġifieri mhux tagħti tabella to a needs based model, jiġifieri Mark Schwereb. Importanti x'għandu minn xi xibati Mark Schwereb, però iktar importanti x'għandu bżonn Mark Schwereb u fil-mument. 9963 996 għal minn għandu bżonn lajnuna. Stef, jien nirringrazzjak. Grazzi lilek. U għala prossima, mhux hekk? Ġimgħa d-dieħla. Grazzi lilek.